F'mument daqstant sensittiv u delikat għall-Gvern, il-Ministru Dolores Cristina il-ħadd li għadda ħallet Malta żjara ta' 3 ijiem f'Londra. Mitluba tgħidilna kemm kien opportun li tħalli pajjiżna fi żmien meta l-Gvern jinsab fi kriżi, Dolores Cristina ġustifikat din is-safra u qalet li kollox sar bil-permess ta' Lorenz Gonzi. Jiena sifirt bil-permess tal-Prim Ministru u tal-WIP meta l-Prim Ministru għamel ir-rixaf il-ġimgħa qatlu li kont ħansifer għalli jibqa' għaddejja kif ippjanat u jien hekk għamilt. Bir-rixafil Dolores Cristina kienet l-unika Ministru fil-Gabinett li tnaqsu l-oqsma li kienu taħt ir-responsabilità tagħha mingħajr ma ngħatat oħrajn flokhom. F'kumment lil One News, Dolores Cristina qalet li meta Lorenz Gonzi qal li kien hemm minħadaba kbira li tneħħilu parti mill-Ministeru seta' kien qed jgħid għaliha. Ammettiet li ħadetha bi kbira li tilfet il-politika soċjali u l-familja minn taħt idea tant li nfaqet tikbi malli ħadet l-aħbar. Le, jista' jkun qed jingħarfilha għalija, ħanejdlek il-verità. Jiena meta l-Prim Ministru qal li mhux ħanibqa' Ministru tal-Politika Soċjali kbejt u ma nistix ngħidha, ġifieri kbejt mhux qabiż li dmuħ kbejt. One News kien irrapporta li Dolores Cristina kienet qed tħoss li weħlet ma' d-deputat nazzjonalista Stephen Spiteri u spiċċat ġiet umiljata. Madankollu qalet li ma sar l-ebda nuqqas min-naħa tagħha biex il-Prim Ministru wasal għal din id-deċiżjoni. Fi kliem Dolores Cristina, meta taħtar 3 ministri ġodda trid tagħtihom x'jagħmlu.